Il-Knisja Founders ċanfret id-deċiżjonijiet li qed jieħdu numru ta' amministrazzjonijiet f'diversi setturi madwar pajjiżna, deċiżjonijiet li qed iħallu ħsara irreparabbli. Fis-qarrija ntqal li numru ta' deċiżjonijiet ta' żvilupp li ttieħdu riċentament Founders fosthom dik fl-inħawi tat-tempji tal-ġgantija huma ta' tħassib serju ħafna, kemm fihom infushom imma aktar u aktar fil-messaġġ li waslu. Fl-aħħar xhur kien ħareġ permess mill-awtorità tal-ippjanar biex tinbena blokka ta' iktar minn 22 appartament u 20 garaxx li tinsab 200 metru biss minn dawn it-tempji protetti u ta' wirs storiku. Lilin mit-teknikalitajiet u legaliżmi, id-Djoċesi Ewġija qalet li min hu fdad bit-tmexxija tal-pajjiż għandu dmir li jħares lil persuni l-aktar dgħajfa u l-ġid komuni fuq l-interessi individwali u li jiżgura li l-ġustizzja fit-tqassim tal-ġid tkun applikata kemm maċ-ċittadini tal-lum u anke mal-ġenerazzjonijiet futuri. U għalhekk biss li jista' jkollna verament soċjetà ġusta. Il-Knisja Founders qalet li l-Gvern għandu l-obbligu jiżgura li dawk li qed jafdaw bl-amministrazzjoni ta' diversi setturi fil-pajjiż qed jagħmlu dan skont il-liġi u regolamenti li huma stess imsejħa japplikaw. Dan hekk kif saħħu li mhux aċċettabbli li xi wħud minn dawn jieħdu deċiżjonijiet u jżommu argumenti li jkunu fatwalment skorretti. Fakru li mhux biżżejjed li min imexxi u jiddeċiedi ma jkunx qed jikser il-liġi. Hemm ħafna ċirkostanzi u emmejjel li għalkemm jistgħu ma jkunux qed jiksru l-liġi xorta jafu jkunu etikament u moralment skorretti u inġusti. F'dan il-każ partikolari bħal ħafna każijiet oħra kien ġie notat li l-partijiet kollha ma kellhomx l-opportunità smih pubbliku dwar deċiżjonijiet pubbliċi sabiex jesprimu ruhom liberament u adegwatament. Fil-fatt mijiet u eluf ta' persuni kienu bdew petizzjoni sabiex jisemmaw leħinhom. Kien hawnhekk fejn appellaw lill-Gvern biex jikkunsidra li jissospendi l-proċedura adottata fi żmien tal-Covid ta' smih tal-applikazzjonijiet tal-ippjanar online u jaċċerta li jekk xi partijiet qed jiġu ċċensurati, il-bordijiet jerġgħu lura l-prassi ta' qabel il-Covid, jiġifieri għas-smih fiżiku sakemm dan ir-riskju ma jiġix indirizzat għas-sodisfazzjon ta' kulħadd. Riċentament il-Prim Ministru Robert Abela għamel dikjarazzjoni ċara dwar din il-blokka li se tinbena u dan meta qal b'mod dirett li l-Heritage Impact Assessment kontu se jsib li mhux se jkun hemm impatt fuq it-tempji.